Il-membri parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista se juru l-impenn, il-kompetenza u l-inizjattiva sħiħa biex ikunu l-vuċi tal-pensjonanti fil-Parlament Ewropew għax l-anzjani u l-pensjonanti huma l-qalbina. Hekk qal is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley waqt laqgħa mal-Assoċjazzjoni Nazzjonali tal-Pensjonanti li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista l-ġimgħa. Clyde Pooley nnota kif bħalissa għaddejja ħidma biex il-Partit Nazzjonalista jkollu politika li tagħti l-anzjani u l-pensjonanti l-importanza li tixraqilhom u sqar li l-Oppożizzjoni qed tiffoka b'mod speċjali fuq dawk l-anzjani li qed ibatu mill-prezzijiet li dejjem qegħdin jiżdiedu minħabba nuqqas ta' pjanar min-naħa tal-Gvern. Min-naħa tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar il-pensjonijiet, Claudio Grech, żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista jirrikonoxxi li min hu pensjonant jixraqlu pensjoni adekwata għal ħajja tal-lum hekk kif din hi dritt u mhux karità u kompla jgħid li s-sostenibilità tiġi assigurata b'responsabilità fiskali fejn il-finanzjament ikun fuq sisin sodi. Iktar tard l-Assoċjazzjoni resqet il-manifest tagħha għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew biex jiġi adottat qafas ta' direttiva dwar dħul minimu li jippermetti li persuna tgħix b'dinjità. L-istatistika turi li kwart tal-popolazzjoni Maltija hu il fuq minn 60 sena u huwa stmat li fi żmien li ġejn din se toqrob lejn 30%. Bekk il-Gvern għandu jaħdem biex jagħti l-aħjar lill-anzjani Maltin u Għawċin hekk kif din l-isfida se tħalli impatt fuq pajjiżna. Il-President tal-Assoċjazzjoni Lewis Cilja saħaq li l-importazzjoni tal-ħaddiema barranin għal pensjoni hija biss soluzzjoni temporanja. Dan hekk kif jaf niġu f'sitwazzjoni li tkabbir ekonomiku ma jibqax sostenibbli u l-qagħda tal-pensjonijiet tkun qar milli qegħdin illum meta l-barranin jibdew jitilqu minn pajjiżna. Għal din il-laqgħa kienu preżenti s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley, il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar il-pensjonijiet Claudio Grech, il-President tal-Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista Davis Stellini, is-Segretarja Internazzjonali Rosalind Borchnight, il-Membru Parlamentari Ewropew Francis Zammid-Dimek u l-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Dione Borch u Michael Mercia. Id-delegazzjoni tal-Assoċjazzjoni Nazzjonali tal-Pensjonanti kienet immexxija mill-President Lewis Cilja.